Mara minn kull 5 li tkun qed tistenna tarbija tintlaqat minn ansjetà jew depressjoni. Dan minkejja li tkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni bosta jifirħula u jawgurawla. One News tkellem mal-kap tal-Perinatal Mental Health Clinic Ethel Felice illi taħdem mill-qrib ma' dawn in-nisa u sostniet li d-diffikultà fuq is-saħħa mentali tal-mara tħalli effett ukoll fuq is-sieħeb u t-tarbija. Riċerka qed turi li jekk aħna ma identifikawx dawn il-problemi, jista' jkun hemm problemi wkoll fuq l-effett fuq ir-raġel u anka fuq it-tarbija. Dr. Felice stqarret li servizz simili ilu jingħata għal dawn l-aħħar 20 sena, iżda bl-iżvilupp tal-Perinatal Mental Health Clinic f'dawn l-aħħar ftit snin raw aktar nisa jersqu għal għajnuna. Jien nagħmel enfasi li mhux kollha huma ta' severità qawwija, ħafna minnhom aħna nsejħula mild to moderate. Li jfisser li ħafna minnhom jgħaddu hemm min jgħaddi waħedhom, imma hemm min ukoll jekk ikellem anka it-tabib tagħhom jew anka hawn min jiġi fil-Perinatal Mental Health Service inkunu nistgħu noffru l-għajnuna tagħna. Fatturi ewlenin għall-ansjetà huma l-qagħda ekonomika u l-fatt li wil ġdid ibiddel l-istil tal-ħajja tal-ġenituri. Ħafna drabi aħna nifukaw fuq il-mara, imma ma rridx ninsew l-irġiel u din hija ħaġa li qed jagħtu enfasi kbira wkoll barra minn Malta fuq l-istat mentali tal-irġiel. Għaliex, għax meta l-mara qed tgħaddi mill-ansjetà u d-depression, l-ewwel support li ssib huwa r-raġel. L-għajnuna li jingħataw persuni li jkunu qed jistennew tarbija twassal biex kemm il-ġenituri kif ukoll it-tarbija jkunu aktar b'saħħithom. Illum qed jagħmlu enfasi kbira fuq l-importanza tal-bonding, tal-attachment fejn l-om kif tmur mat-tarbija, kif li titħaqlu li dak iż-żmien l-ewwel sena hemm l-iżvilupp tat-tarbija u din kemm emozjonalment u kemm soċjalment u kemm fiżikament. Kull min qed jgħaddi minn perjodu ta' ansjetà jew depressjoni b'rabta ma' tqala jista' jirrikorri għall-għajnuna tal-Perinatal Mental Health Clinic. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.